Grasso u Daniel. Isma, Grass. Għara kif tista' tiskoraġġixxi n-nies biex jiklu. Tihom furketta bit-tnejn minnhom mawġin. U jekk jiklu ktar ħsara jagħmlu da? U jekk ma jiklux, sorry. Bil-kontra. Minnu nnifsu. Kull. Kif inti Grass? All right, intom? Għala tajbin. Dejjem ħadida. Ġara, Hekk. Thank you, Trina. Zop, ma ħelu. Zop, ma. Nasab tifurkettu minn Importanti li tipprova. Prova, kull ma tista' kif no, ti Menzjoni tajba, Inti tagħmilhom daw biss li n-nies id-dar iwa għandi waħda nagħmilha issa. Ħadet. Jista' jkun jinduna xi ħin mawġa. Mela, Matt. Rajt il-suġġett tal-lum intrigat. Jifqa, Matt. Jifqa, idealment ma nużawx suġġett. Suġġett relatat mal-faqaw kbir. Eżatt. U ħafna nies jaħsbu fil-fatt illi iktar ma jeklu ta' spiss, pereżempju, u inti donno keħe, sibt is-soluzzjoni għal min jikol ta' spiss iż-żejjed, illi iktar ħatoll il-metabolizmu. Però dan il-kunċett ma tantx għandu x'aqsam ma' xulxin. Iġifieri, hemm min jgħidlek jiena pereżempju dieħel u ħireġ it-toilet, pereżempju kif m'hemmx li nonqos. Jew hemm min jgħidlek naf għalfejn jiena mhux qed nonqos għax ma tantx qed immur it-toilet. U ħafna drabi mbagħad jagħmlu biċ-ċoħra u jsibu xi metodu biex jagħmlu ħafna toilet. Ekku, u minn għalihom il-ħajsolv il-problema kollha. Issa, fil-verità m'hemm xejn x'jaqsam bejn il-metabolizmu u li inti tkun konstipat. Iġifieri, dan hemm nies li huma marqaq u ma tantx jistgħu jmorru t-toilet jew ma tantx iħallu lilhom infushom imorru toilet għax illum ħajtkellmu fuq affarijiet ta' kif ħatejn ruħek. Imma da bl-ebda mod m'għandux jaqsam mal-fatt li inti qed titlef iktar xaħam għax tagħmel iktar użu mit-toilet. La għal number 1 naqas għal number 2 biex niftehmu ċar biex nipprova li qed tgħid inti jiena ġieli intiżint qabel u ġieli intiżint after u għas-sol qed ngħidlek nkun nilab ħanilab subħa li 3 kilos. Imma il-feeling ikun biss. Li jgħinek, prosit. Fil-verità, dak il-famuż metabolizmu illi huwa bażikament biex infehmu naqra b'mod sempliċi. Kif waqqalek qalbu sentenza waħda. Nippruvalu l-argument. Imma mhux dak qed ifisser. Ija xaw min Mhux il-piser jgħidlek. Ġejja ħanaslu bil-mod. Ħanaslu da. Mela. Bażikament, inti iktar ma tikol ta' spiss. M'hemmx relazzjoni mal-fatt li inti iktar ħataġġel il-metabolizmu laqqas. Ġifieri hemm min jgħidlek isma' ara li kull satej qed tikol xi ħaġa ta'. Dik sabu illi għalmejn il-maġġoranza tagħna jridu jibqgħu daqsxejn figura pulita, mela jnaħħu naqra xaħam u jkunu iktar ittonjati, jkollhom dik iċ-ċertu iktar tonalità tajjeb. M'hemmx bżonn li toqgħod tiekol ta' spiss u l-ħin kollu. Imma l-aktar importanti huwa inti x'tiekol u kemm tiekol. Mela, kieku s-sur Danieli dik il-furketta jtija lil kulħadd, għalfejja periklu, għax sa ċertu punt, ċertu ikel rridu niklu biżejjed minnu wkoll. Ġifieri mhux inqas ma tiekol iktar aħjar, imma hemm bżonn ta' ċertu limit sem isu range. Femna. Ġibu eżempju. Mela, ejja ngħidu illi qed tarana mid-dar Doris. Tajjeb, Dorin qed tarana. Dorin. Tara komu tismakom Dorin. Doris on Flavia. Żgur hemm qiegħda. Prosit. Mela ejja ngħidu li Dorin għandha bżonn tiekol madwar 2000 kalorija. Għax di marret. Tajjeb, marret għad nutritionist jew dietitian u qalilha kemm għandha bżonn. Mela, jekk jietajt minflok l-2000 biex nonqos iktar malajr ħanikol 1000. I literalment ħat tagħmel ħafna iktar ħsara mill-li ġid. Għaliex? Mhux wara ġurnata jew tnej, però fit-tul ta' żmien. Għaliex? Għax ġismek qisek inti għandek karozza tal-Formula 1, għax ġisimna huwa xi ħaġa komplikata u b'saħħitha. Illi jekk inti ħadd janqas petrol, għall-bidu ħadd tiġri iktar. Għax jieħfef. Għax jieħfef. Imma mbagħad f'nofs it-tellieqa ħadd iqaflek. U aħna normalment għandna din l-idea illi iktar ma jiena nagħmel shortcuts, iktar ħanasal malajr riżultati. Mela iktar ma noqgħod ħafif, iktar ħanonqos malaj. Però ġisem ma jaħdimx hekk. Il-ġisem x'ħajbda jgħidlek? Ħajdlek isma', ħajibgħatek torqod iktar kmien normalment. Ħadkun iktar għajjiena. Inti emmejn anka sa ċertu każ esaġerati bdew jitilfu anke naqra xahar pereżempju. Emmejn jibda jaħtaf lil kulħadd. Dawn huma kollha sintomi. Tajjeb, huma kollha sintomi. Tikol inta Emmejn. Ta' min ma jkunx qed jiekol biżejjed. M'għandux jaqsam il-hair loss waħdu. Minn dar qed imwaqqal iktar. Ja biex Wara kull xaġa bis-serjetà.
Jisu f'dix-xitwa, jien għaddejt minna, anka l-kollega tiegħi Rakel għaddit minna. Illi jisek tikol l-ammont tiegħek, però jisu dejjem jibqalek il-ġuħ. Minn xiex kun ġejja di. Tajjeb ħafna, mela jista' jkun hemm fatturi differenti. Number one jista' jkun mhux qed nixorbu biżejjed, ara kemm ironika. Ġifieri ma tixrobx biżejjed jaqbdek il-ġuħ. Iva, għax huwa signal, Jista' jkun, il-moħħ isu l-avviż li jasallek huwa ġili jitħawad bejn laċ u ġuħ. Kux ħaġa fuel. Mbagħad tipo Ignorant. L-aħjar inti jekk għandek dubju tajt kif jista' jkun jinġakilt u reġa' ġej il-ġuħ. Jekk nixorbu normalment dak jgħaddi. Diment li vera ma jkunx ġuħ għax inti kilt ftit wisq. Jien ġieli nagħmel anka bil-versa. Ġieli nikol xi ħaġa. Ma kellix nikola di, ma biex isni nitqallem. Issa, hawnhekk qed wassalni għal xi ħaġa oħra. Jekk aħna niklu affarijiet ta' zokkor, mela ejja ngħidu ħadna xi biċċa gato. Gato. Dak iwaqqalek dak li jgħidulu livell ta' zokkor fid-dem, tajjeb, u inti jerġa' jaqbdek il-ġuħ. Mill-ewwel. Ejja ngħidu mhux mill-ewwel ċumbum, imma wara ftit tal-ħin jerġa' jaqbdek il-ġuħ mill-ewwel. Jiġifieri dika importanti wkoll. Mela jena ħossni meta ma nikolx deserta, isni ma nalaqx il-kla vera, mgħalx ħaġa żgħira. Dak huwa drawma ma. Huwa fiċċju perikolu. Eżempju, jiena llum ma ħax pastizzi. Jien kienek it-tentazzjoni. Jien assigurawni ma fihomx kalorija. Mela fottewni. Isma, ħana s-għax rridu nikkonkludi. Ir-recap ħana. Ir-recap u xanna u koll għall-udjenza tagħna. Għall-udjenza tagħna. Prosit, liema waħda. Tal-Wardens. Dik li relatata ma tal-Wardens għall-udjenza. Jew xi għafni. Mhux tal-eżerċizzju. Ora, ħabru għallu. Mela, ġewx affarijiet. Mela, biex aħna ma nibqgħux konstipati, ironikament, sabu illi l-aħjar inżidu l-exercise. Naraw li qed niklu biżejjed fiber, imma mhux iżejjed il-fiber biex nagħmel naqra parentesi żgħira, jiġi l-aktar minn frott, aġin, eċetera. Però hemm min illi tant jieħu fiber illi tabib stess jgħidlek eżempju naqqas minn ċertu affarijiet bħal pereżempju t-tuffieħ. Mhux għax it-tuffieħ ħaġibek konstipat għax ma rridx niftehim ħażin, imma jkun hemm min iktar sensittiv u jkollu joqgħod attent. U titixrob ukoll. U titixrob l-ilma. Eżatt. Issa però billi inti qed tmur iktar it-toilet ma jfissirx li qed tonqos. Le. Imma ironikament dawk it-tliet fatturi ħajjinu kemm għall-constipation u kemm biex tolli il-metabolizmu illi jekk aħna ollejnieh ħajwassal biex naħarqu iktar xaħam. Tajjeb, u l-artu li biex nafża mela ħanorganizzaw naqra ta' event, jekk nistgħu ngħidu l fej is-Sinjuri Danieli u Sanderi. Aħna nsidnu kaltan, issa ngħidu. Ta' fis-suq ir-rota? Ejwa. Ħadd milli ġi fil-programma fis-suq ir-rota? Fej ħad tkun miftuħa għan-nies biex nagħmlu daqsxejn exercises barra insomma tkun event naħseb sabiħa. Mela, nintaqgħu imma għall-każ mhux biex nagħmlu xi jikla, ma biex nkunu aħjar f'saħħitna. Biex naħarqu naqra milli kilna. Grazzi Grasso u naraw kid-darba li jmiss, sadattant ħajdukom biex tibqgħu ma nkunu magħkom minn hawn u ftit. Ieħor. Bravo.